Brillanti Musicals kull narta ħamis fi 8:30 dejjem fuq One. Dwar ir-riforma tal-qorti tad-droga li tinsab għall-konsultazzjoni pubblika, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attart sostna li reat se jibqa' reat u għal dan f'diskussjoni li kellu ma' ex vittma tad-droga filmat li xandar fuq il-medja soċjali. Din ir-riforma ma tbiddilx l-ammonti dak għandu x'jaqsam ma' użu personali. L-użu personali baqgħu l-istess u bir-riforma se jibqgħu l-istess. Il-massimu ta' użu personali huwa Zoċ pilolek, se zi, biex nipaw fuq dal-istess sustanza. Terġaw tejt, għaw Malta, zoċ pilolek ecstasy. Jekk jaqbdek pulizija, mux jgħi l-ek parmiċi siħbis u mux jgħi. Xorta, juhu l-passi fil-konfronti. Il-Ministru Attart sostna li t-tali ċifri u ma ċifri indikattivi li diġa jeżistu fil-liġi u sempliciment din ir-riforma se jkunu aġġustati. Però, dak ir-reat, meta jitwettaq minn vittma ta' droga, għax ikollu dipendenza fuq droga. U dik titkun konvint tal-qorti li għandu il-vizzju ta' droga. U jekk il-qorti tkun moralment konvinta illi jixtieq jirreabilita ruħu. Il-Ministru għall-Ġustizzja semma kif il-qorti tkun konvinta li dak li jkun se jkun ħajbiddel ħajtu. Għandha l-element ta' ġudizzju personali, però fuq kollox hemm fil-liġi stess, jiġifieri f'din il-famuża skeda li qed nirreferu għaliha, tispeċifika u tikklassifika anke l-involviment tal-persuna fir-reat. U l-liġi tagħna toħloq numru ta' kriterji li ġudikant jeżaminahom meta jkollu persuna quddiemu anke bl-għajnuna mbagħad ta' diversi istituzzjoni u organizzazzjonijiet li jaħdmu fis-settur li jasal għall-konvinċiment morali tiegħu li dan huwa persuna li dipendenti mid-droga għalhekk wetta r-reat u t-tieni parti li dejjem nifasizza fuqha li għandu l-volontà u r-rieda dak li jkun li jirrebilita ħajtu minn ġdid. Il-Ministru qal il-Bord f'din ir-riforma proposta se jkun qed isaħħaħ id-deċiżjoni fuq dawn il-vittmi. Li għamilna differenti f'din ir-riforma biex nindirizzaw sitwazzjoni fejn ikollok persuna vittma ta' droga li jkun hemm ċirkostanzi kif nafu li jkollok aktar minn reat wieħed. U possibilment ikun hemm iktar minn qorti waħda li rreferietu għall-qorti ta' droga. Mela l-Bord ta' riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga qiegħed jissorvelja biex ngħidu jekk dan l-individwu, l-progress ta' dan l-individwu, fil-konfront ta' numru ta' reati. Li għamilna differenti issa, ħabba l-akkumulu tal-esperjenza li kellna fl-aħħar 10 snin, kien li ħloqna proċedura ta' kif il-bord jikkomunika mal-qrati kollha marbuta mal-reati li għandu dal-persuna għaddejjin bħalissa. Il-Ministru Jonathan Attart sostna li din ir-riforma li tinsab għall-konsultazzjoni pubblika sad-9 ta' frar li ġej għandha tagħti ġustizzja waqt li kulħadd ikollu id-dritt għal ħajtu mill-ġdid. Sa nittant tqarrija mill-bord konsultattiv ta' qabel is-sentenzi qalet b'mod ċar li l-allegazzjonijiet li qed isiru dwar figuri ta' żieda fl-użu personali ta' droga u maffoloz u bla bażi. Intqal id-deċiżjoni rigward possess sempliċi jew possess b'intenzjoni u determinat deskrizzjoni mill-Pulizija flimkien mal-Avukat Ġenerali u jiddependi skont il-każ.